Fl-Ajruport Internazzjonali ta' pajjiżna waslu l-ewwel dożi tal-kumpanija Ingliża Żvediża AstraZeneca. Dawn waslu Malta permezz ta' titjira tal-Air Malta wara illi fid-29 ta' Jannar li għadda il-vaċċin tal-AstraZeneca ġie rakkomandat għall-approvazzjoni fost l-Istati membri mill-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini. Dawn id-dożi se jkunu qed jingħaqdu mal-vaċċin ta' Pfizer u Moderna u l-Gvern qal illi l-wasla se tkompli tħaffef il-proċess tat-tilqim b'ġimagħtejn bil-quddiem. Fuq il-midja soċjali l-Prim Ministru Robert Abela qal kif il-wasla tal-vaċċin tal-AstraZeneca hija tragward importanti ieħor fil-pjan effettiv ta' Malta ta' tlaqqim li finalment għandu jwassalna lejn in-normalità. Fil-jiem li għaddew fil-Parlament, id-Deputat Prim Ministru Ministru s-Saħħa Chris Fearn kien ħabbar kif dan il-vaċċin tal-AstraZeneca se jingħata lil dawk li għandhom bejn 18 u 55 sena. Pajjiżna għandu l-ogħla rata ta' tilqim fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Sal-ħadd li għadda f'pajjiżna ingħataw b'kollox 39,257 doża, b'9,918 minnhom huma t-tieni doża.